Il-Ministru Michael Falzon għadu qed jiddefendi lil Mark Calleja magħruf bħala l-Gulija. Fl-aħħar xhur u ġimgħat il-Person of Trust fil-Ministeru ta' Falzon kien implikat f'allegazzjonijiet serji minn persuni involuti direttament fir-rekit tal-benefiċċji soċjali fejn saħansitra kien deskritt bħala wieħed mill-imħuħ wara l-iskandlu illi fih saħansitra jinsab akkużat l-ex backbencher laburista Silvio Grixti. Mistoqsijek il-Person of Trust imsemmi għadux miegħu il-Ministru qal li ma joqgħodx fuq l-allegazzjonijiet. Min allegatament kien involut fiha din ir-rekit għadu Person of Trust fil-Ministeru? Ara, diġà rispondejtek. Hemm l-istituzzjonijiet, jekk l-istituzzjonijiet jieħdu passi kontra xaħat, jien l-nkun l-ewwel wieħed illi nimxi ma dak li jgħidu l-istituzzjoni. Għadu Person of Trust fil-Ministeru? Il-komplament ma mhux se noqgħod fuq allegazzjonijiet da skim tal-legaw affarijiet. Mistoqsi wkoll dwar il-fatt li fl-aħħar jiem il-Pulizija arrestat raġel brabta ma' dan ir-rekit u allegatament sabitu f'bar waqt li suppost kienet jaħdem fil-Ministeru tiegħu, Falzon sostna li jikkundanna kull aġir ħażin. Iżda meta saritlu d-domanda dwar jekk il-Ministru Clint Camilleri għandu xieħu pass lura bħalma sar ma' Clayton Bartolo, Falzon ma weġibx. Taħseb li bl-istess scale ta' issa l-ex Ministru Clayton Bartolo, il-Ministru Clint Camilleri għandu jibqa' fejnu? M'għandix kummenti aktar xi ngħidlek. U minkejja l-allegazzjonijiet żvelati mill-Gazzetta Il Mument dwar kickbacks minkejja l-involviment fl-iskandlu ta' Amanda Muscat, Clint Camilleri għadu qed jokkupa s-siġġu ministerjali.